4 snin ilu jiena kont nemmen li kien hemm bżonn bidla. Ġifieri ma nistax ma ngħidx iva jien kont tal-opinjoni 4 snin ilu li kien importanti ħafna li jkun hemm bidla fit-tmexxija. Issa li għaddew 4 snin jiena diżappuntata iva diżappuntata. Diżappuntata ħafna jiena dejjem nemmen ħafna li għandna npoġġu l-pajjiż l-ewwel, jien nemmen ħafna li għandna inħarsu il-futur tat-tfal tagħna. Kemm fuq affarijiet bħal dawn li jeffettwaw l-ekonomija, anke fuq affarijiet li jeffettwaw l-ambjent, li hija xi ħaġa li jiena nħoss li wkoll marret lura f'dawn l-aħħar 4 snin. Jiġifieri iva, ma stennejtx li jiena llum kont se nkun fuq programm bħal dan nitkellem miegħek. Jien dal-weekend kelli konverzazzjoni ma' financial controller ta' kumpanija tal-gaming li qiegħda Malta. L-ewwel beda billi qal li l-lami kemm imnalla ndunajna ftit xhur ilu li kien ġej l-inkwiet għax badna u ftaħna bank accounts barra minn Malta. Tu għaliex għamiltu hekk? Għalli għax konet nibżgħu li mhux se nkunu nistgħu nittrasferixxu l-flus minn ċertu pajjiżi għall oħrajn u peress li hemm l-inkwiet Malta, bżajna li ma sawx inġibu l-flusaw. Jien ovvjament bdejt ninkwieta bdejt ngħid il-lami daqshekk ħażina s-sitwazzjoni. Bdaqt ma bdiet għalli qed nenviżiġaw li fix-xhur li ġejjin ħajkonna problema nittrasferixxu l-flus. Mbagħad għatlu x'jiġri jekk jiġri hekk, għalli we start thinking of relocating. Għatlu kemm id-dum di, għalli 2 to 3 months and we're out. Dan kollox huwa linked all the way down għal ħaddiema tas-supermarkets u tal-ħwienet. Ma teffettwax biss il-bankiera jew in-nies li jaħdmu fil-financial services u għandhom pagi għoljin, il-fatt li r-reputazzjoni ta' Malta tkun imkasbra b'dan il-mod jeffettwa lil kull Malti u kull Maltija lil kulħadd all the way down the line. Ma naħsibx li wasanna fil-point of no return għad hemm ċans ta' redemption. Imma biex ikun hemm redemption u biex aħna nsalvaw ir-reputazzjoni tagħna, irrid ikun hemm azzjonijiet serji, irrid ikun hemm prova li aħna l-Maltin nieħdu l-korruzzjoni bis-serjetà, li aħna l-Maltin għandna u l-infrastruttura tagħna tieħu l-anti-money laundering bis-serjetà, li aħna maħniex post fejn tiġi u tagħmel li trid and you get away with it u nħalluk and we turn the other way u ma nħarsux, li aħna serji. Għax fil-financial services, ir-reputazzjoni hija kollox. U jekk titlef ir-reputazzjoni mbagħad ma tantx tinġabar ta'. Għax ħankun ċara, l-affarijiet li semmew fil-Malta Files dawk mhumiex affarijiet illegali. L-affarijiet li ġraw l-inċentivi li jingħataw il dawk il-kumpaniji huma skont il-liġi. U din hija liġi li mhux ħloqni aħna u ma morna nurru għal ħadd, din kienet vetted mill-Kummissjoni Ewropea. Jiġri everything is above board as per the law li hija vetted mill-Kummissjoni. Il-problema imma hi li inti biex inti tista' tagħmel daw it-tip ta' inċentivi jrid ikollok reputazzjoni rock solid. U preżentament ir-reputazzjoni tagħna mhux rock solid imma naħseb jiena fuq ramel li issa qiegħed għaddej max-xita.